Fil-jiem li ġejjin ser inkomplu nirrilaxxaw iżjed miżuri u nkomplu nersqu lejn sitwazzjoni ta' normalità kif nafuha fejn kulħadd ikun responsabbli u ta' kif jieħu ħsieb tiegħu innifsu. Hekk beda l-kummenti ta' introduzzjoni l-Prim Ministru Robert Abela f'laqgħa li kellu mal-Kamra tal-Kummerċ fil-Berġa ta' Kastilja. Il-Prim Ministru stqarr kif issa l-Gvern ser jara li kull settur jilħaq rati ta' qabel il-pandemija bi prospetti għar-rebbija u s-sajf li huma sbieħ. Filwaqt li nnota kif il-Gvern ser ikun qed iżid il-fondi huwa qal kif hemm il-bżonn ta' bidla fil-kultura tas-soċjetà Maltija sabiex jintlaħqu il-miri sostenibbli. Innota wkoll kif element importanti ser ikun dak dwar il-politika tax-xogħol u l-importanza li jkollna titjib fil-ħiliet fost il-ħaddiema. Hawnhekk saħaq kif il-Gvern ser ikompli jkun dak ta' inċentiv u mhux tal-kastig. Il-President tal-Kamra tal-Kummerċ Marisa Xwiereb bdiet billi nnotat kif huwa evidenti li kien hemm ħafna ħsieb wara l-għażla tal-Kabinett il-ġdid mill-Prim Ministru Robert Abela. Dan bilanċ tajjeb bejn nies ta' esperjenza u li jistgħu joffru kontinwità u l-introduzzjoni ta' wuċuħ ġodda. Dan iddeskrivietu bħala l-ewwel sinjal pożittiv ta' tmexxija ta' Robert Abela f'din il-leġislatura. Fost l-oħrajn Xwiereb tkellmet dwar l-importanza ta' bilanċ bejn l-iżvilupp u l-ippjanar u l-bżonn ta' riforma massiċċa fl-edukazzjoni. Dan filwaqt li ġeddet l-impenn tal-Kamra tal-Kummerċ li mhux biss tipproponi iżda tajn lill-Gvern fl-implementazzjoni. Preżenti għall-laqgħa f'isem il-Gvern kien hemm ukoll il-Ministri Clyde Caruana, Miriam Dalli u Silvio Xkembri.